F'attività politika fiċ-ċentru Laburista tal-Isla, il-Prim Ministru mexxej Laburista Joseph Muscat tkellem dwar l-inkonsistenza tal-Oppożizzjoni. B'reazzjoni għal rapport f'Gazzetta tal-Ħadd u bl-istess kejl tal-Oppożizzjoni, il-Prim Ministru staqsa min qed jiġi investigat. Fil-każ li smajna dal-għodu, meħħa jittella u min qed jiġi investigat? Il-Kap tal-Oppożizzjoni jew ħanut f'Londra? Illum, fil-verità jien għandi l-okkażjoni biex kull statement li għamlet l-Oppożizzjoni, il-Kap tal-Oppożizzjoni f'dal ġimagħtejn, I turn tables u nitfaħħom fuqu waħda wara l-oħra. Il-Prim Ministru żied li mhuwiex f'pożizzjoni li jikkonferma min qed ikun investigat għaliex l-istituzzjonijiet jaħdmu b'mod indipendenti. Innota li dan mhux każ iżolat u kollox idur mal-kwistjoni ta' prinċipju. Aħna dejjem konna koerenti, jien l-ewwel wieħed dejjem kont koerenti f'kull każ illi kien hemm u ħanibqa' nkun koerenti anke jekk jirrigwardja l-Kap tal-Oppożizzjoni. Il-problema qiegħda fuq in-naħa tal-Oppożizzjoni. Għax ma jistgħux jagħmlu kejl għall-Gvern u mbagħad kejl għalihom infushom, hemmhekk tkun il-problema ta' kredibilità ħbib tiegħi. Kwistjoni ta' prinċipju wkoll hija dik ta' min jemmen fil-progress u min irid li l-pajjiż jibqa' kif inhu. Min irid jagħti aktar drittijiet u min irid jikmanda lill-familji. Il-Prim Ministru refera l-aħbar pożittiva li wassal lil dawk preżenti fl-Isla mumenti qabel id-Deputat Prim Ministru Ministru tas-Saħħa Gvern, illi fiċ-ċiklu li sar minn meta xarejn ilu daħlu fis-seħħ l-emendi fil-liġi tal-IVF, 9 nisa nqabdu tqal u qed jistennew li jsiru ġenituri. Daħħalna din il-liġi progressiva li qed tagħti aktar opportunità li jiġu iffurmati familji oħra u n-naħa l-oħra qed jgħid jekk ningħata ċans din il-liġi jien inneħħija. Sodisfatt bit-tim ta' kandidati tal-Partit Laburista l-elezzjoni ta' Mejju li ġej, il-Prim Ministru tenna rrieda li jkompli jaħdem għal ġid tal-pajjiż u appella lil pubbliku biex jgħin fil-kampanja ta' ġbir ta' fondi tal-Ħadd li ġej. Nieħdu pjaċir ħafna jekk l-ewwel nett intom tiġu iżżuruna u t-tieni nett jekk kunu tistgħu tgħinu lill-Partit Laburista, lill-moviment tagħna, lill-moviment ta' Malta u għawdex kollha biex verament pajjiżna Malta tibqa' tkun suċċess.